L-akbar sodisfazzjon huwa s-sentiment pożittiv tan-nies dan kien kliem il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija irreaġixxa l-aħbar ta' tkabbir ekonomiku rekord, l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku fit-tielet kwart tas-sena li rreġistra pajjiżna. Chris Cardona qal li dan huwa l-ogħla tkabbir fiż-żona euro, riżultat li stqar li gvern waħdu ma seta' qatt jasal għalih, speċjalment meta kontinwament affaċċja kampanja ta' negattività, biża' u fuq kollox attakk irresponsabbli mill-oppożizzjoni. Il-Ministru fisser kif il-poplu qed ikompli jagħti risposta b'saħħitha bid-determinazzjoni tiegħu li jkompli fuq dan it-traġitt ta' tkabbir ekonomiku sostenibbli. Qal ukoll il-kobor tal-ekonomija joħroġ mill-fatt li l-ebda settur mu qed jaqa' lura. Huwa fakkar fis-settur tal-manifattura li amministrazzjonijiet passati kienu letteralment qataw qalbhom minnu jew saħansitra għamlu l-imħatri li se jispiċċa. Settur li stqalli ċentrali biex ikompli jkun sostnut it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna li jikkontribwixxi aktar minn 11% tal-impjiegi full-time. Tenna li l-ekonomija Maltija sejra mit-tajja pal-aħjar u l-poplu m'għandux jibża li se jitlef l-impjieg taħt dan il-gvern. Minnaħa l-oħra kellna r-rapport ta' Kummissjoni Ewropea li jindika illi fuq livell ta' ottimizmu il-familji Maltin u għawċin u l-azjendi, ġifiri dawk li għandhom xaqsmu għal-intrapriża privata, huma mhux biss sodisfatti imma huma biex ngħidu hekk konvinti illi fil-forecast tagħhom it-tidib finanzjarju tagħhom ser ikompli jiżdied. U din hija xi ħaġa li hija pożittiva, hija xi ħaġa li tkompli iżżid b'mod kollettiv mal-ħidma illi għandna aħna bħala gvern. Fakkar ukoll kif din l-aħbar waslet f'ġimgħa li matula ġie approvat mill-Kummissjoni Ewropea il-baġġit tas-sena d-dieħla. Żied ħabbar li l-ħidma se tkun ikkaratterizzata minn proġetti kbar ġodda partikolarment f'Għawdex. Qal li l-istatistika tal-lum turi li fuq kollox Malta mhix pajjiż tal-bailouts u bozzot ħomor imma ta' tkabbir ekonomiku qatt irreġistrat.